Parlamentari minn parlamenti nazzjonali madwar l-Unjoni Ewropea iltaqgħu f'pajjiżna biex jiddiskutu l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Il-chairpersons tal-Kumitati għall-Affarijiet Soċjali tkellmu dwar ir-realtajiet differenti f'kontinent fejn minkejja l-iżvilupp u l-avvanzi li saru il-faqar għadu realtà. Antonia Giusdecelis, il-chairperson tal-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali, tenna kif l-esklużjoni soċjali hija tema li l-Gvern Malti jrid jindirizza b'mod dirett. Aħna rridu li fuq l-Aġenda Ewropea jiġu diskussi dawn iż-żewġ temi li huma importanti ħafna, il-faqar u l-esklużjoni soċjali, għax nixtiequ li kulħadd ikun storja ta' suċċess u ma rridux li jkun hemm erja partikolari li aħna ma nippruvawx nimbuttaw il-qudiem. Decelis saħaq fuq l-importanza li l-pajjiżi Ewropej jagħtu opportunitajiet ugwali lil kulħadd filwaqt li kull ċittadin għandu jkollu dritt ta' servizzi tas-saħħa u edukazzjoni ixini l-klassi soċjali jew l-istat finanzjarju tiegħu. Kif spjega l-Speaker Anġlu Farrugia din hija t-tielet laqgħa fejn qed jiltaqgħu il-presidenti ta' kumitati parlamentari minn madwar l-Ewropa. Mill-aspett soċjali din hija laqgħa li verament hija ta' mhux importanza biss, hija ta' strateġija. Għaliex illum qed nitkellmu li l-Ewropa tkun aktar viċin in-nies. Mill-aspett soċjali ċertament huma suġġetti li n-nies iċ-ċittadini kollha Ewropej, Maltin inklużi, jersqu aktar biex jifhmu l-Ewropa li fil-fatt għandha problema li tittifhem aktar x'qed isir fost is-soċjetà. Dan ikompli jawgura mhux biss li l-Ewropa tersa iktar qrib taċ-ċittadini iżda wkoll li jintlaħaq it-tir li sas-sena 2020 20 miljun persuna fl-Ewropa ikunu inħarġu mill-faqar u l-esklużjoni soċjali.